f'dan il-programm qed jidhru xi prodotti kummerċjali. Tiftakar fit-tfulitek kemm qattajt ħin tilab ma' sħabek f'xemx tiżriġ fil-vaganzi tas-sajf, xi logħba futbol jew ħarba jew noli fil-viċinanzi tad-dar, jew inkella tistkenni fid-del tilab il-passju xi logħba boċċi jew biżibeċ. U mbagħad min jaf kemm tiddejjaq meta jasal il-ħin biex titlaq sħabek biex tmur tiekol. Iżda wliedna kif itqattaw il-ħin liberu tagħhom? Bil-qiegħda l-ħin twil quddiem it-tablet jew inkella jilagħbu eċċessivament il-logħob diġitali b'użu rikorrenti tal-credit cards tagħna. Għalkemm moħħna mistrieħ li qegħdin taħt l-attenzjoni tagħna, jista' jkun li l-attività li qed jagħmlu qed tagħmel ħsara? Jista' da petada jkun hemm xi riperkussjonijiet? Qed inkunu konxi li jekk it-tfal tagħna jdumu għal ħafna ħin jilagħbu l-logħob diġitali, għada fitada jista' jwassal għal problemi iktar serji bħal vizzju tal-logħob tal-azzard li ħatkun problema kbira kemm għalihom u kemm għal dawk ta' madwarhom. Oħloq bilanċ fil-ħajja ta' wliedek. L-interazzjoni fiżika mad-dinja temm barra ser tgħinhom fl-iżvilupp soċjali tagħhom. Kun rebbieħ. Ara fil-limit tiegħek. Dan il-proġett huwa parzjalment iffinanzjat mill-Unjoni Ewropea taħt il-Fond Soċjali Ewropew, Fondi Strutturali u ta' Investiment Ewropej 2014-2020. Miegħi għandi l-ħabib tiegħi nista' ngħid Kane Sajt li huwa l-Manager Komunikazzjoni Fondazzjoni L-Logħob Responsabbli. Fil-fatt bħalissa dejja kampanja importanti u interessanti wkoll għaliex taffettwa lil ħafna u forsi mhux dejjem nammettu ma ħalli lilek biex tispjegana l-kampanja Take Action. Fil-fatt insellimlek? Nsellimlek Clifford u nsellem lit-telespettaturi kollha li naf biċ-ċert li jkunu qegħdin isegwu din ir-rokna wkoll. Iva, Clifford, kampanja daqsxejn ambizzjuża nistgħu ngħidu għall fondazzjoni tagħna, kampanja medjatika, Take Action Against Problem Gambling in Malta, parti minn proġett ta' 1.1 miljun euro, parzjalment iffinanzjat mill-Fond Soċjali Ewropew. X'inhuma l-għanijiet tagħna permezz ta' din il-kampanja? Li inħabtu il-bibien tal-nies hemm barra u narfuhom x'jiġifieri fondazzjoni L-Logħob Responsabbli u nispjegawlhom x'inhuma s-servizzi ta' support li aħna nipprovdu sfortunatament lil min ikun qed ibati mill-vizzju tal-logħob tal-azzard, jiġifieri li l-prattika tal-logħob tal-azzard eċċessiva tkun qed toħloqlu problematiċi li jkunu qegħdin iwasslu għal riperkussjonijiet aktar iva mill-lile li jkunu serji kemm fuqu u speċjalment fuq il-persuni ta' madwarhom. Xi tfisser meta nirreferu għal kelma screen time? Screen time huwa dak il-ħin li persuna miż-żgħar tagħna għall-adulti u l-anzjani tagħna li l-persuna tqatta quddiem screen tat-televiżjoni, computer, mobile, tablet, fejn huwa importanti immens li nkunu anke responsabbli f'dak il-ħin. Mhux biss responsabbli waqt il-gaming, il-gambling, l-iGaming, imma speċjalment quddiem l-screens. Għaliex? L-screen time iġor il-pożittiv tiegħu imma bħal kollox fil-ħajja iġor ukoll il-negattiv. Issa, screen time żejjed fuq it-tfal tagħna joħloq problematiċi. Pereżempju? Iva, riperkussjonijiet jekk it-tfal tagħna jkunu qegħdin iqattaw ammonti kbar ta' ħin quddiem l-screen jilagħbu console gaming, pereżempju, u jibdew jitfgħu din l-attività qabel ix-xogħol tal-iskola, il-ħajja soċjali. Naħseb dik
enfasi kbira fija fil-ħamija soċjali. Hemmhekk jibdew jinħolqu problematiċi. Nisimgħu b'każijiet fejn it-tifel jew it-tifla jiżola ruħu, tiżola ruħha fil-kamra tagħha. Ma tkunx trid toħroġ tiltaqa' ma' sħabha. Nisimgħu b'każijiet fejn l-screen time, il-gaming jagħmel parti mill-screen time, il-gaming hija attività sedentarja jgħidula, ġifieri inti tpoġġi bil-qiegħda tilab, m'intix tħaddem tuża l-enerġija bħal ma tuża f'attività sportiva pereżempju, allura x'jiġri? Nirrikorru għal ikel mhux san. Għax ma jkollokx ċans, għax tkun addictive ukoll, allura tittikol xi ħaġa ta' malajr. Problematiċi ġodda li huma l-problematiċi tal-obeżità pereżempju. Jiġifieri din noqogħdu daqsxejn attenti, speċjalment il-ġenituri, mhux li t-tfal tagħna ma jilagħbux lob virtwali laqas xejn. Il-lob virtwali għandu il-pożittiv tiegħu. Inti iżżid l-attenzjoni. Inti għandek hand-to-eye coordination, tħaddem l-intellett. U saħansitfa tissoċjalizza wkoll il-ġurnata bil-headsets, etc. Imma mhux naħsbu fil-pożittiv biss, imma jekk naqbżu il-kontroll tal-ħin, l-maniġjar tal-ħin, hemmhekk nerġa' ngħid nibdew niftħu daqsxejn it-tieqa għall-eċċessività. U l-eċċessività tista' fil-gaming tista' il-qudiem twassal ukoll għal problematiċi fil-gambling pereżempju. Illum il-ġurnata il-suġġett tal-gambling fejn inti qed lob tal-azzard bil-Malti fejn inti qed tirriskja flusek qiegħed jidħol fin fil-gaming ukoll. Il-gaming qabel kien attività li inti m'intix tirriskja flusek. Illum b'kunċetti ġodda moderni bħal loot boxes, skin gambling, etc. Ma lob normali. Ġili għajdlek biex tmur il-livelli mis titħallas. Ekku. Loot boxes jiġifieri waqt il-logħba il-karattru tal-plejer jintaqa' ma' kaxxa u din il-kaxxa il-plejer iħallas biex il-kaxxa tiżvelalu xi ħaġa, armatura aħjar jew inkella plejer aħjar. Tista' ma tiżvelalek xejn, jiġifieri inti tkun ħallast u m'għattik xejn lura. Jiġifieri hemmhekk tkun qed tirriskja flusek, hemmhekk qed jiddaħħal il-kunċett ta' gambling fil-gaming. Astinduna. Ekku, llum il-ġurnata hija faċli ta' biex it-tfal tagħna joqogħdu kwieti, nagħtuhom it-tablets fid-djar tagħna, restaurants, il-ħajja maġra rridu nlaħqu max-xogħol tad-dar, max-xogħol professjonali tagħna u kif naslu d-dar ikollna bżonn li t-tfal tagħna joqogħdu daqsxejn kwieti. Imma l-eċċessiv huwa kollu ħażin. Fil-fatt kont insaqsik, kif jistgħu il-ġenituri jirbħu dal-ostaklu li ma jqgħux f'dik it-tentazzjoni li jisma' għandi x'nagħmel baqalix il-lesti tax-xogħol, issa qgħod naqa' kwieta, ħadd tablet, qgħod naqa' kwiet, għamel din il-logħba. Mistoqsija tajba ħafna Clifford. Importanti li npoġġu daqsxejn bil-qiegħda ma' tfal tagħna u nispjegawlhom il-pożittiv u n-negattiv tal-gaming per se. Nispjegawlhom hemm differenza bejn professional gamer illum il-ġurnata jiddaħħal il-kunċett tal-e-sports. Għandek il-gaming bħala sports professjonali. Social gaming li huwa l-logħb biex inti tissoċjalizza, biex inti tieħu pjaċir, biex inti tistrieħ isserraħ il-menti f'attività rikreazzjonali u ta' divertiment. U mbagħad kif tmiss l-eċċessiv għandek il-problematic gamer fejn persuna ma tikolx, il-logħba ma tkunx tista' tagħmilha fuq pawża, ma tkunx tista' tillarga, nisimgħu b'każijiet laqas biss imorru għat-toilet pereżempju. Jiġifieri insommu kollox in konsiderazzjoni. Impoġġu nerġa' ngħid bil-qiegħda nispjegawlhom lit-tfal tagħna
u ninformaw ruħna fuq metodi teknoloġiċi llum il-ġurnata fejn fuq l-apparat tagħna nistgħu nirregolaw l-screen time pereżempju. Mhux inħassru nimblokkaw ċertu apps biex it-tfal tagħna ma jidħlux fihom. L-apps li t-tfal tagħna jidħlu fihom nirregolawhom biex wara siegħa ma jkunux jistgħu jaċċessaw. Biex inti tkun għamilt limitu fuq il-ħin. Ekku, u noqogħdu b'sebgħinejn meta nipprovdu il-cards bankarji li tfal tagħna llum il-ġurnata il-teknoloġija twassal għal fatt li kif inti tdaħħal id-dettalji tal-kard jiġu awtomatikament issejvjati ħalli id-darba li jmiss ma toqgħodx tdaħħal tiġik aktar easy. Allura noqogħdu daqsxejn attenti. Anke saħansitra għaliex le impoġġu u nilagħbu mat-tfal tagħna. Anke gaming. Jiġifieri ninteressaw ruħna fir-rutini tagħhom u anke it-tfal ngħidlek li ford il-bidu kollu wiebes jekk inti l-tifel tiegħek l-tifla tiegħek tgħidilha isma' aktar minn siegħa m'iniex se nħallik għax tiddedika ħinek ukoll għax-xogħol tal-iskola. Forsi l-bidu jkun daqsxejn turbolenti ħanejdu għal kif inhi. Imma mbagħad ir-rutina sservi ta' ġid. Ġifieri naħseb il-mod kif qed tispjega wkoll huwa interessanti biex il-pubbliku jifhem li intom mhux qed tgħidu le għall-gaming imma l-bilanċ. Ekku. Il-bilanċ li nisimgħu f'ħafna suġġetti relatati mal-ħajja tagħna li huwa diffiċli kultant. Imma bisforz fil-fatt dan huwa xogħol il-fondazzjoni u xek li intom twaslu l-messaġġ tispjegaw it-tajjeb u l-ħażin ta' dak l-oġġett, is-suġġett u x'inhu u dak li jkun isib bilanċ. Fil-fatt, x'ikun il-pass li jmiss issa fi proġetti bħal dawn min-naħa tal-fondazzjoni tagħkom? Iva, fil-proġett nirrepeti Take Action Against Problem Gambling in Malta, l-ewwel bdejna b'riċerka, imbagħad tajna taħriġ lil min jiffaċċja persuni li kun qegħdin ibatu mill-vizzju tal-lob tal-azzard, bdejna bil-kampanja Take Action u issa il-pass li jmiss huwa isir stħarriġ fuq l-impatt ta' din il-kampanja hemm barra mal-pubbliku tagħna x'għamilna tajjeb x'm'għamilniex tajjeb u kif ukoll ngħaddu għal stadju ieħor li huwa dak tal-job shadowing fejn il-ħaddiema tal-fondazzjoni flimkien ma' ħaddiema minn entitajiet oħrajn anke nżuru pajjiżi barra minn Malta biex naraw kif jikkonfrontaw il-problema tal-lob tal-azzard, il-problema tal-lob eċċessiv u nitgħallmu mill-proċeduri tagħhom. Il-ħin kontra tagħna dejjem fil-fatt hawnhekk qegħdin naraw is-sit tagħkom li huwa www.rgf.org.mt. Hemmhekk kif qed taraw fuq l-iskrin bottom right hand corner għandkom il-faċilità tal-chatline. Jekk persuna tħossa li l-lob tal-azzard qed joħolqilha reperkussjoni f'ħajjitha tista' tuża dik iċ-chatline jew saħansitra ċembel fuq il-linja ta' support tagħna 1777 fejn hemmhekk għandna staff imħarreġ nisimgħu il-karba tagħkom u anke dawk ta' madwar l-vizzjat importanti u nagħtu s-support kollu dovut lill-persuni fil-bżonn. Grazzi ħafna Kainside mill-Fondazzjoni Lob Responsabbli tajjeb li nitalmu flimkien u nieħdu ħsieb saħħitna u anke s-saħħa mentali tagħna. Il-ħin huwa 6:13 minuta llum 12 ta' wissu se nieqfu għal waqfa qasira bqgħu magħna.